fid-dinja diġitali l-privatezza tal-persuni dejjem trid tiġi mħarsa aktar minn qatt qabel, aktar ma' teknoloġija tavvanza u ħajjitna tiddependi aktar fuq informazzjoni diġitali, aktar qed ikun hemm żviluppi dwar qafas leġislattiv u regolamenti li jipproteġu individwi u kumpaniji minn abbuż ta' informazzjoni li tista' tkun sensittiva. B'effett minn Mejju ta' din is-sena, il-liġijiet u proċeduri dwar il-protezzjoni tad-data sejrin jinbidlu permezz tal-GDPR, il-General Data Protection Regulations, u permezz ta' dan it-tibdil ser jidħlu fis-seħħ numru ta' regolamenti ġodda b'implikazzjonijiet legali u tekniċi li ser ikollhom implikazzjonijiet fuq iċ-ċittadini, impjegati u negozji. Illum sejrin niddiskutu tibdil prinċipali tal-GDPR u l-punti ewlenin li min ser jiġi affettwat irid ikun infurmat dwarhom. Infurzar tal-liġi diġa qed isir permezz tal-Data Protection Act li għandna bħalissa. Issa naturalment ħabba dar regolament il-ġdid li huwa fuq livell ta' Unjoni Ewropea ħajkun hemm iktar infurzar, iktar wiesa fis-sens fejn ħajkun hemm bżonn ta' deċiżjonijiet fejn jittieħdu flimkien bej awtoritajiet kollha flimkien. Allura jista' il-każ fejn ikun hemm deċiżjoni fejn tista' tikkonċerna xi ħaġa u Malta ma tkun tittieħed flimkien ma' awtorità oħra tal-Unjoni Ewropea, membru tal-Unjoni Ewropea. Nilqawkom magħna l-parti tad-diskussjoni tal-programm tagħna tal-lum MEA kif sajtu segwu mill-introduzzjoni tagħna llum se nkunu qegħdin nitkellmu dwar dawn ir-regoli ġodda għall protezzjoni tad-data u fil-fatt magħna fl-istudju għal dan il-programm illum għandna lil Dr. Charlotte Camilleri li hija l-espert legali tal-Malta Employers Association. Insellmlek Dr. Camilleri flimkien magħna lis-Sur Matthew Castillo, direttur ta' kumpanija lokali. Insellmlek u grazzi li tinsab magħna għal dan il-programm. Fl-introduzzjoni tagħna smajna l-fatt li minn Mejju li ġej se jkun hemm dawn ir-regoli ġodda fejn jidħol il-protezzjoni tad-data. L-ewwel nett meta qegħdin ngħidu GDPR għaliex qegħdin nitkellmu ħafna dwar GDPR qed nużaw l-ittri l-acronyms. X'qed infissru eżattament b'GDPR? Mela, GDPR qegħdin nirreferu għal regolamenti illi jissalvagwardjaw kemm il-privatezza u kif ukoll id-data li għandha x'taqsam maċ-ċittadini Ewropej. Issa, kjarifika. Il-GDPR tiġà hija fis-seħħ. Il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea ingħataw sentejn biex jaderixxu ma' dak li hemm fil-GDPR u dan kien fl-2016. Fil-25 ta' Mejju ta' din is-sena, dak it-terminu, dawk is-sentejn sa jiskadu. U allura minn dik id-data il-pajjiżi membri u l-entitajiet kollha fihom eżistenti għandhom ikunu qegħdin josservaw il-regolamenti tal-GDPR. Il-GDPR mhijiex xi ħaġa ġdida għax fl-1994 l-Unjoni Ewropea kienet ħarġet bid-Data Protection Directive. U infatti 50% ta' dak li llum insibu fil-GDPR kien diġà jeżisti fid-Data Protection Directive. Id-differenza hi li fin-1994 kien hemm direttiva u allura il-pajjiżi membri kellhom id-diskrezzjoni illi jilleġislaw kif iridu bil-proviso illi dak li hemm stipulat fid-direttiva tiġi implementata fil-pajjiż. Din id-darba qed nitkellmu fuq regolament u r-regolament irid jiġi implementat in toto, jiġifieri kif inhu, literalment copy u paste fil-liġi Maltija. U allura hawnhekk qegħdin naraw kemm l-Unjoni Ewropea qiegħda tagħti saħħa lill-privatezza ta' ċittadin Ewropew. U sal-25 ta' Mejju ta' din is-sena l-entitajiet kollha jridu jkunu qegħdin jaderixxu mal-provvedimenti tal-GDPR. Sur Castillo, anke mill-aspett tekniku, x'implikazzjonijiet għandu l-GDPR fuq l-andament ta' negozju, inti direttur ta' negozju? Mela, basikament il-GDPR ġiet fisseħ biex basikament tipprova tixxiftja il-bilanċ tal-poter bejn il-kumpaniji u il-konsumatur. Illum il-ġurnata d-data tagħna qiegħda fil-beraħ kullum kien biżżejjed naraw jekk nużaw social media, tkun f'mailing list ta' kumpaniji. U ma qabel il-konsumatur ma tantx kellu kontroll fuq id-data
tiegħu kif tintuża u kif tiġi storjata. Meta tngħidu data informazzjoni personali. Informazzjoni li tidentifika l-persuna. Kull informazzjoni li tidentifika l-persuna hija meqjusa bħala data personali tal-persuna x'fi jista' jkun ismek kuljum, date of birth tiegħek. Sakemm huwa hemm link biex isibu min int, dik titqisha data privata, data personali tiegħek. Jiġifieri li qed isir bil-General Data Protection Regulation li hija GDPR. Qed jippruva jsir shift mill-poter li kumpaniji għandhom, speċjalment kumpaniji kbar, għal iktar protezzjoni tal-konsumatur. Jiġifieri dak ħajkun l-ewwel u l-ikbar change li ħajsir bil-GDPR. Jiġifieri kumpaniji b'mod tekniku, il-focus tagħhom irid ikun il-protezzjoni tad-data tal-individwu. Aħna ngħidu whatever you cannot control u protect, you shouldn't actually collect. Whatever you don't want, you shouldn't actually even collect it. Għax ta' darba inti ġbora, inti qed responsabilta ta' dik id-data. Ġifieri permezz ta' din il-liġi, permezz anke ta' dawn it-tibdiliet, in-negozji se jkollhom responsabilità f'dan kollu? Diġà għandhom responsabilità bil-Data Protection, bil-Data Protection Act, li jipproteġi preżenti. Imma issa ħadd tkun iktar in focus, għax bażikament issa hawn hype kbira dwar il-General Data Protection Regulation u l-kumpaniji b'mod attiv iridu jiggarantixxu li d-data li qed jiġbru kemm huma li qed jiġbru huma u kemm li qed jipproċessaw huma jew jipproċessaw b'xi ħadd billi jużaw kumpaniji oħra tipproċessalhom id-data, iridu jiggarantixxu li id-data hija safeguarded. Id-data hija safeguarded u jagħtu lock lill-individwu li huwa l-owner tad-data x'ultimately il-data l-owner tagħha jibqa' l-individwu li hu jissupplixxiha. Ittieħ mezz ta' kif jista' jibdilha, jabdejtja, jiddelitja wkoll jista' jitolbok li jisma' jiena ma rridx nibqa' fid-database tiegħek. Jiġifieri u hemm proċedura f'kemm ukoll trid tirrispondi għal daw il-request li jkollok u trid tipproteġiha isa kienet bażikament id-data tiegħek personali. So, kif ħajkun hemm din il-garanzija biex ngħidu hekk? Issa, il-kif hija diffiċli. Jiġifieri kull kumpanija ħajkollha il-sistemi tagħha. Imma s-sistemi jridu jkunu in place biex jiggarantixxu dan. Ovvjament għaw Malta through Data Protection Commissioner li huwa l-persuna li ħajkollu awtorità biex jiggarantixxi li l-provvedimenti tal-GDPR huma aderiti minn kumpaniji. Kull kumpanija ħajkollha tiggarantix li għandha l-metodi interni biex tissafeguardja d-data kif qed jiġu storjati, kif qed tiġu miġbura u jrid tkun hemm bażi legali għaliex inti qed tiġi irid tkun hemm raġuni għaliex inti qed tiġbor id-data tal-konsumatur, mhux konsumatur biss għax jista' jkun ħaddiem, tal-data privata ta' xi ħadd. Fejn inti jkollok raġuni valida għax qed tiġborha u għax qed tipproċessa. U jrid ikollok terminu li int ħażhom id-data żmien tista' żomm. Eżatt. Permettu li ftit ser nagħmlu waqfa qasira kummerċjali mbagħad inkomplu niddiskutu dwar dan minn hawn ftit tal-ħin ieħor ibqgħu magħna. Mod ġenerali għandek ħafna prinċipji u requirements li jessistu diġa fil-direttiva dawk qegħdin ukoll fil-regolament il-ġodda tal-Unjoni Ewropea. Ma bid-differenza li huma iktar preskrittivi. Allura għandek pereżempju rigward id-dritt li persuna tista' titlob lil qed tipproċessa data dwarha biex tgħaddiha lill-organizzazzjoni oħra. Għandek ħafna drittijiet fejn jitlu drittijiet ta' tfal biex wieħed jħossib iktar id-drittijiet ta' tfal. Għandek il-bżonn illi tagħmel iktar tkun iktar trasparenti bil-mod kif tipproċessa id-data u trid tinforma minn qabel b'kollox lill-individwu kif qed tiġi proċessata li diġà teżisti imma tagħti iktar informazzjoni. Imma mbagħad fuq kollox għandek joħroġ ukoll iktar b'saħħtu dritt li inti d-data dwarek tintnesa meta tkun qed tiġi proċessata dik id-data, diġà requirement bħalissa ma differenza qiegħda li trid tinformah minn qabel lill-individwu biex tgħidlu għalkemm ħażhom dik id-data dwaru. U mbagħad fuq kollox għandek il-multi li huma ħafna iktar għaljiem li tipprovdi l-liġi tagħna bħalissa u d-direttiva u li se jkun hemm ukoll il-kunċett illi
jittieħdu dak li ngħidu one-stop shop mechanism fejn allura jkunu jridu jaħdmu f'ħafna flimkien ħafna data protection authorities madwar l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea. Nilqawkom magħna t-tieni parti tal-programm tal-lum MEA fejn illum qegħdin nitkellmu dwar il-GDPR, il-General Data Protection Regulations. Ħankomplu ftit dwar dak li konna qegħdin ngħidu fil-fatt fl-ewwel parti tal-programm tagħna anke dwar wieħed irid negozju jew kumpanija qed tiggarantixxi li din id-data miġbura se tkun salvagwardjata. Nafu li permezz tal-GDPR irid ikun hemm ukoll Data Protection Officer. X'inhu l-irwol ta' dan il-Data Protection Officer? Oriġinarjament fil-Data Protection Directive kien hemm l-obbligu illi ikun hemm notification lid-Data Protection Authority li f'Malta għandna Data Protection Commissioner. Fil-GDPR din tneħħiet, jiġifieri m'għadx hemm l-obbligu illi jsir notification lil-Data Protection Authority li f'Malta hija Commission. Però li ġara permezz tal-GDPR irrid ikun hemm an internal policy fejn l-informazzjoni kollha ġiet tkun miġbura biex jekk xi ħadd mill-awtorità jissaqsi għal dik l-informazzjoni, l-informazzjoni qiegħda hemmhekk available, x'informazzjoni jinġabret, jekk ġiet ipproċessata, minn min ġiet ipproċessata, x'kienu r-raġunijiet, jiġifieri everything has to be in place. Però dik hija xi ħaġa li tista' ssir interna fil-kumpanija. Għal dawk il-kumpaniji li huma jew entitajiet li huma konsidrati kbar, jew inkella għandhom aċċess għal data li hija konsidrata sensittiva, u allura hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq kumpaniji li jimpjegaw il fuq minn 250 ruħ pereżempju, qegħdin nitkellmu fuq sptarijiet, banek, insurance agencies li jkollhom informazzjoni li hija sensittiva ħafna, hemmhekk hemm l-obbligu li jkun hemm a Data Protection Officer. Id-Data Protection Officer hemm ħafna kriterji biex wieħed ikun jista' jilħaq Data Protection Officer, jiġifieri mhix kwestjoni li any man in the street jista' jaqbad u jiddeċiedi li ħajkun Data Protection Officer illa għaliex hija xi ħaġa speċjalizzata ħafna, hija xi ħaġa teknika ħafna, il-persuna jrid ikollu background tajjeb ħafna. U allura hemm l-obbligu li dawn l-entitajiet ikollhom Data Protection Officer biex hu jassumi dik ir-responsabilità u jara li kollox qiegħed isir kif suppost. Tajjeb illi ngħidu wkoll li meta niġu għal Data Protection Officer, dan jista' jkun jew impjegat tal-entità jew inkella is-servizz it can be outsourced. Jiġifieri xi ħadd jiddeċiedi illi jassumi s-servizzi ta' Data Protection Officer minn barra il-kumpanija. Difatti jista' jkollok Data Protection Officer li qiegħed jagħti servizz lil numru ta' entitajiet. L-importanti hu li dan ikun available biex meta l-entità jkollha bżonn tikkomunika miegħu jew meta id-data subject ikollu bżonn li jikkomunika miegħu dan ikun available, jiġifieri jkun hemm aċċess. Importanti li anka l-autorità, anka il-Data Protection Commission, tkun marfa minnu il-Data Protection Officer biex jekk ikollha bżonn tistaqsi għal xi informazzjoni, qualsiasi informazzjoni, tkun taf ma' min għandha tikkomunika. Jiġifieri provided li the infrastructure is in place, m'hemmx għalfejn il-persuna tkun ingaġġata mill-kumpanija imma tista' tiġi minn barra il-kumpanija. Sur Castello, fir-rigward ta' dan kollu, wieħed jistaqsi x'aġġustamentu meħtieġ f'negozju żgħar jew kbir biex jaderixxi mal-proviżjonijiet tal-GDPR. L-answer m'hemmx soluzzjoni waħda. Għax jiddependi ħafna mit-tip ta' business li wieħed ikollu, jiġifieri anke fis-settur li fih taħdem. Jiġifieri l-iktar ħaġa importanti imma li kull business irid jagħmel li l-ewwel ħaġa irid ikun konxu tal-proċessi kollha li jieħu biex bażikament jiġbor id-data, ir-raġuni għal xiex jiġbor id-data, it-termini ta' kemm iżomm id-data, idaħħal sistemi biex jiggarantixxi s-sigurtà tad-data kemm sistemi tekniċi biex jara ovvjament li m'hemmx aċċess għad-data minn xi ħadd li mhux awtorizzat, infatti aħna nitkellmu
that you should be able to access data on a need-to-know basis, jekk jien m'għandix nambija, m'għandux kolli aċċess għal dik id-data. X'ta darbejn għandi aċċess għal data li m'għandix għaliex ikolli aċċess għaliha, qed niftaħ il-bieb għall-intrużjonijiet. Jiġifieri m'hemmx formula waħda, m'hemmx bakketta maġika li nista' ngħidlek għamel dawn l-erba' proċessi u awtomatikament inti ħatkun compliant mal-GDPR għax jiddependi ħafna min natura tal-business. Per eżempju, jekk inti kumpanija tal-marketing, ħataffettwak ħafna, ħafna kumpanija tal-marketing jiġbru data, jibatu, newsletters, jibatu SMSs. Per eżempju, f'dak il-każ, kumpanija li tal-marketing trid tiggarantixxi li kellha dak li jissejjaħ opt-in. Jiġifieri biex inti tibgħat messaġġi promozzjonali lil persuni, inti tiggarantixxi li dik il-persuna tagħtek il-permess. Mhux ġast jiena qed nassumi li l-persuna tatni il-permess jew ġibt id-data minn x'imkien ieħor. U battilha messaġġ jew. Fittixta fuq l-internet ġbarta minn x'imkien u għamilta tiegħi u qed nibatilha at random. Le jiena rrid ikolli consent opt-in ta' dak il-persona biex jinsnebatlu d-data. Apparti minn hekk biex inkompli ma' dak li kienet jgħid Matthew, issa poġġew ħafna enfasi fuq il-konsent li ħajjingħata. Ma jistax ikollok paragrafi twal b'terminoloġija legalistika illi ma tinftihemx. Il-lingwaġġ li jintuża irid ikun sempliċi biex kulħadd jifhem għal xiex qiegħed jagħti l-kunsens. Jekk le, allura dik l-entità qed tkun in breach of GDPR u ovvjament hemm il-penali. Ekku. X'jiġri fil-fatt jekk kumpanija ma tkunx konformi ma' regolamenti tal-GDPR? Il-liġi stabbiliet strata ta' penali differenti meta jkun hemm infringements differenti. Il-massimu illi wieħed jista' jeħel huwa jew 4% tal-global turnover tal-entità, jew inkella 20 million euros, whichever is the highest. Jiġifieri hawnhekk aħna qegħdin naraw kemm l-Unjoni Ewropea qiegħda tagħti importanza l-privatezza ta' ċittadini tal-Unjoni Ewropea. There is a strata, jiġifieri skont l-infringement. It could be 2%, it could be 4%, imma dak huwa l-massimu. U jiddependi ħafna mill-aggravju illi wieħed ikun għamel, jiġifieri fejn ma jkunx mexxa mal-liġi, fejn ma jkunx issodisfa il-provvedimenti tal-liġi. Imma se jkun hemm xi tip ta' monitoraġġ biex wieħed jassigura li kull kumpanija lokali qiegħda konformi ma' din il-liġi. Ara, nista' ngħidu li probabbilment ħafna mill-monitoraġġ ħajbda jsir mill-konsumatur innifsu. Biex ikun jaf bil-liġi. Ħanajdek, qed ħafna pubbliċità liġi u kulħadd issa llum il-ġurnata huwa iktar knowledgeable mid-drittijiet tiegħu. Jiġifieri illum il-ġurnata jekk int persuna li taħseb li għall-argument qed tiġi spamjat, qed tirċievi informazzjoni jew taħseb li xi ħadd għandu informazzjoni tiegħek mingħajr ma ntajtu l-awtorizzazzjoni, tista' titlob biex dik l-informazzjoni tiġi erased, titneħħa, għandek dak li jgħidulu ir-right to be forgotten. U jekk taħseb u jekk il-kumpanija tibqa' tippersisti billi tibgħatlek l-informazzjoni meta ma tridx, u mbagħad hemm il-proċeduri li jistgħu jittieħdu. La darba inti tirrapporta teknikament din, u mbagħad hemm l-awtoritajiet li jridu jieħdu l-passi. Il-konsumatur irid jirrapporta mal-Kummissjoni. Eżatt, mhux l-ewwel irid jieħu l-isteps li jieħu l-ewwel irid japproċċa l-kumpanija li jaħseb li għandha d-data tiegħu jew li rċieva informazzjoni minn għandha li ma tax awtorizzazzjoni lilha. U mbagħad minn hemmhekk jiskalaw il-proċeduri. Kemm qed ngħidu mill-25 ta' Mejju, kemm taħsibu li l-intrapriżi, kumpaniji, negozji lokali huma lesti għal din il-bidla fir-regolamenti? Naħseb illi l-kumpaniji li huma pjuttost kbar iva, illa għaliex qegħdin isiru ħafna information sessions, konferenzi, l-attendenza hija mhux ħażin. Jista' jkun li hemm bżonn isir iktar awareness għal businesses żgħar. Issa, rridu nżommu f'moħħna li 99% tal-businesses Malta huma micro businesses, jiġifieri jimpjegaw anqas minn 10 min nies.
Naħseb illi l-enfasi hemmhekk għandu jispoġġa. Illa għaliex il-GDPR ħad tkun qed tapplika għal kulħadd, mhux ħad tkun qed tapplika għal kumpaniji kbar biss, imma anka għal dawk il-99% tal-kumpaniji Maltin li għandna. Jina nirringrazzjakom ħafna li kontu magħna l-programm tal-lum fejn illum tkellimna dwar il-GDPR, dawn ir-regolamenti ġodda, General Protection Data Protection Regulations. Grazzi lil mistidna li kellna magħna fl-istudio llum, grazzi lilkom li segwejtuna programmi ħar MEA jkun magħkom bħallum ġimgħa fl-istess ħin sa dakinhar inselmulkom.